Nsemmilkom ħbib u nilqakom għal programm ieħor miktub bħalma tafu qegħdin f'din is-sensiela nistudjaw il-ktieb tar-Rivelazzjoni vers vers. U biex ma ntawlux peress li għandna ħafna xi ngħidu fuq dan il-kapitlu, ħanibdew l-istudju tagħna mill-ewwel u rajna fl-aħħar studju kapitlu 5 kif l-erba' ħlejja li hemm madwar it-tron l-24 xieħ li huma il-kunsillieri ta' Alla, il-Missier, kif ukoll miljuni ta' anġli ifaħru lil Jexua il għaliex u biss instab denju li jista' jiftaħ dan is-siġil. U allura biex nibdew l-istudju tagħna, ejja ħalli mmorru fil-ktieb tar-Rivelazzjoni kapitlu 6 vers 1 fejn jaqra hekk. Imbagħad il-ħaruf fetaħ l-ewwel wieħed mis-seba' siġilli u jien ħarist u smajt wieħed mill-erba' ħlejja ħajjin jgħid bleħen ta' ragħda ejja. Mela diġà bdejna hawnhekk qed naraw il-ħaruf li huwa biżdenju biex jiftaħ dan l-iskroll ifaqqa l-ewwel siġil. U naraw li Ġwanni qed jiġi mistieden biex issa jara x'fih dan l-iskroll, wieħed qed jgħidilna li wieħed minn daw il-ħlejja ħajji wieħed minn daw l-erba' ħlejja qed jgħidlu ejja qed jistiednu biex jiġi ħajkun jista' jara xejn f'dan l-iskroll jiġi spjegat lilu u Ġwanni seta' kitbu biex anke aħna nistgħu insegwu x'ser jiġri. U hawnhekk allura qed naraw stedina. Stedina mingħand Alla, stedina li anke lilna Alla l-Missier qed jagħmel illum. Jekk aħna verament irridu nifhmu x'qed jiġri madwarna, Alla qed jagħmilna stedina. Ejjew aqraw il-ktieb tar-Rivelazzjoni ħalli nifhmu dak li qed jgħidilna Alla ħalli tkunu tistgħu tifhmu x'qed jiġri madwarkom u x'ġej il quddiem ħalli ma tinqabdux fuq seq waħda. Ma tinqabdux bla mistenni Alla rrieda. Inti kemm verament qed tisma', kemm verament qed taċċetta din l-istadina, kemm verament qed taqra il-kelma tagħha, ma tgħidu l-kelma tagħha ma nitkellmux biss fuq l-erba' Vanġieli, nitkellmu ma fuq il-ħames kotba ta' Mosè, il-profeti, is-salmi, għaliex dan l-kotba kollha jitkellmu fuq ħaġa waħda, il-fidwa u s-salvazzjoni tagħna. U biex inkunu preparati għal dak li ħanaqra f'dawn il-ktieb irridu nkunu nafu x'ġara fit-Testament l-Antik u ħan nirreferu anke għal ktieb ta' Daniel pereżempju, ejja ħanaddu għal vers 2. U Ġwanni jkompli jgħid u jien ħarist u wara ġie żiemel abjad u dak li kien rieqeb fuqu kellu qaws u ngħatatlu kuruna u ħareġ hu rebbieħ biex ikompli jerbaħ. L-ewwel nett ma nagħmlux l-iżball li jagħmlu ħafna u jaħsbu li dan iż-żiemel li huwa abjad u għax min qiegħed fuq ingħatatlu kuruna u ħareġ biex jirbaħ naħsbu li huwa Jexua il-Messija Ġesu l-Kristu. Xejn minn dan. Dan huwa waħed mill-erba' żwiemel li Alla permezz tagħhom ser juża biex jgħidilna x'ġej fuq id-dinja. U dan mhuwiex allura Jexua li bes l-abjad ġej biex joħroġ rebbieħ, dak għad baqanna biex naslu għalih. Tajjeb, u xi ħaġa oħra rridu nsemmuha li għalkemm dawn huma erba' żwiemel li ser nitkellmu fuqhom, imma kollha huma marbutin flimkien. Kollha fl-aħħar ta' dan l-istudju ħanaraw kif l-erba' żwiemel huma pjuttost ħaġa waħda f'dak li qed jagħmlu fix-xogħol tagħhom. Il għaliex qed naraw żiemel abjad. Żiemel abjad il għaliex abjad meqjus bħala purità. Imma mhux minn dejjem u mhux dejjem l-abjad huwa meqjus bħala purità u f'dan il-każ mhux qed ifisser hekk. L-abjad f'kull ċivilizzazzjoni ifisser li inti qed iċċedi. Meta naraw għadu qiegħed jitlef battalja, meta naraw għadu qiegħed jitlef gwerra, narawhom anke fil-filmati ixejru l-bnadar bojot. U dana iż-żiemel huwa abjad. Huwa abjad għaliex għax b'dak li se jġib fuq id-dinja ħafna jridu jċedu, ħafna jridu joħorġu dik il-bandera bajda ħa ngħidu hekk. Imma ħa nkomplu. Għandu wkoll il-qaws fidejh. Jekk għandu l-qaws allura għandu
il-vleġeġ. U il-għaliex il-kelma qegħdin għandu l-qaws, il-għaliex il-qaws u l-vleġġa dak iż-żmien li Ġwanni kien qed jikteb dan il-ktieb kienet l-arma ewlenija. L-arma ewlenija ta' dak iż-żmien kienet il-qaws u l-vleġġa. U għalhekk Ġwanni qed juża din il-lingwa dan id-diskors, għalhekk Ġwanni ġumuri din il-viżjoni. U għajja ħanaraw xie kompli għajdinna dal-vers. U minna talu li jkun rebbieħ. Mela qed naraw ġej żiemel abjad, rikkieb fuq żiemel abjad, bl-ibbes kuruna, għandu l-qaws, u qed naraw illi ser joħroġ rebbieħ. U dana ifisser li ħafna ser iċedu għal dak li dan ir-rekkieb ser iġib miegħu fuq id-dinja. Dak li jfisser. Dana għadu mhux il-Messija li ġej biex isaltan ġej biex jerġa' jnaddaf u jagħmel id-dinja ġdida mill-ġdid. Dak għad baqalna biex naslu għalih. Dan iż-żiemel abjad ser iwaqqaf kull oppożizzjoni li ħadd tiġi kontrih. U kif se jwaqqaf l-oppożizzjoni li ħadd tiġi kontrih? Permezz ta' dak li ser iġibu issa iż-żwiemel li ġejjin warajh. Dan għadu l-ewwel wieħed. It-tlieta l-oħra, ix-xogħol tagħhom ser ikun apposta sabiex n-nies iċedu għall-ewwel żiemel. Ejja ħankomplu. Rivelazzjoni kapitlu 6 vers 3. U wara fetaħ it-tieni siġġiel, smajt it-tieni wieħed mill-ħlejja ħajjin jgħid ejja. U ftakru xedna fil-programm ta' qabel dan. Illi Jaxua huwa dak li tkellem u l-kreazzjoni seħħet. U dan huwa l-istess li ħanaraw hawnhekk. U għalhekk Ġwanni qed jiġi mistieden kull darba. Ħanaraw il-Ġwanni kull darba jgħidu ejja ħatara. Illa għaliex dak li hemm miktub f'dan l-iskroll li Jaxua qed jiftaħ kollu ser iseħħ. Illa għaliex Alla dak li jgħid jagħmlu. U diżommu għaf magħkom, meta ngħidu Alla dak li jgħid jagħmlu, ejja naraw x'qed jgħid li ħajsir f'dan l-iskroll, għax li qed jgħid Alla li ħajsir f'dan l-iskroll ser isir żgur. Jiena ngħid diġà bdew isiru, diġà qegħdin hemm, diġà bdejna għaddejjin minnhom, imma mhux nirrealizzaw, mhux nagħtu każ. Qed nieqpaw għaddejjin u ma jinteressanix x'qed jgħid Alla f'ħafna affarijiet milli jiġru madwarna. Ejja ħankomplu. Rivelazzjoni 6 vers 4. U ħareġ żiemel ieħor tal-lewn aħmar nar. U lil dak li kien rikeb fuqu ingħatatlu s-seta li jeqret il-paċi minn fuq wiċċ l-art, ħalli bekk il-bnedmin jitqatlu bejniethom u għalhekk ingħatatlu xabla kbira. U diġà qed naraw allura kif dana iż-żiemel l-aħmar ser jagħmel ix-xogħol biex in-nies iċċedi għall-ewwel żiemel, għaż-żiemel l-abjad. Għaliex aħmar dan iż-żiemel? Xi jfisser l-aħmar? U l-aħmar aħna nafu li ifisser demm. U allura hekk qed naraw kif wieħed mill-modi li żiemel l-abjad se jiġiel in-nies iċedu għalih huwa permezz ta' tixrid tad-demm. Tixrid tad-demm mhux ta' Kristu. Tixrid tad-demm dan il-każ huma kastigi. Dan iż-żiemel l-aħmar li ngħatatlu xabla biex joħroġ lek inti għandek xabla, ix-xabla ma tgħolekx biex tpoġġiha ġo posta u żomma marbuta ma' ħaddek, se juża x-xabla dan, se juża biex joqtol ħafna nies. Issa naraw kif se jinqatlu n-nies. Ma m'għandniex kien noqogħdu nidħlu fil-fond ta' x'qed jiġri permezz taż-żiemel l-abjad u issa żiemel l-aħmar, imma dan kollu huwa miktub ħbib tiegħi fil-ktieb ta' Daniel kapitlu 8. Jekk intom tmorru taqraw il-ktieb ta' Daniel kapitlu 8 qed jitkellem propju fuq ix-xogħol ta' dana iż-żiemel l-aħmar. M'għandniex kien noqogħdu nidħlu fih, forsi nagħmlu programm jew fuq dak il-kapitlu biss jew kellha fuq il-ktieb ta' Daniel kollu. Imma interessanti li kapitlu 8 qed jitkellem fuq dan.
U qed naraw kif l-ewwel żiemel l-abjad ser jirbaħ fuq l-edewwa tiegħu permezz tad-demm li ser ixerret iż-żiemel l-aħmar. U għalhekk kienet għatlu x-xabla fidejh. Ix-xabla fidejh ser jużaw. Ser joqtol ħafna dan iż-żiemel l-aħmar. U ħanaraw anke kif se jinqatlu ħafna mhux se jinqatlu biss bil-gwerer. Għax ix-xabla wkoll hija simbolu ta' gwerer. U nafu anke Jexua stess li se jkunaw ġens kontra ġens, poplu kontra poplu, affarijiet li diġà qed narawhom isiru. Xi ħaġa li jiena nagħlem fil-komunità Malta Messjanika hija araw dak kollu li ġara s-sena l-oħra. U dis-sena araw jiżdied. U jiena bdejt billi qedtilhom is-sena l-oħra fis-6 ta' Jannar kien hemm il-problema tal-Capitol Hill ġewwa l-Amerika fejn il-poplu Amerikan tela biex jirribella kontra r-riżultat tal-elezzjoni, laqqas il-ħadd spiċċajt il-kelma għaddiet il-ġurnata li kien hemm l-inkwiet li qed naraw iseħħ ġewwa l-Kazistan. Allura qed naraw dal-affarijiet issa aktar se jiżdiedu. Il għaliex xogħol dan iż-żiemel l-aħmar huwa li jeqret in-nies bix-xabla, bil-gwerer. Vers 6, vers 5, skużawni. Rivelazzjoni 6 vers 5. Wara l-ħaruf fetaħ it-tielet siġil, smajt it-tielet wieħed mill-ħlejja ħajjin jgħid ejja. U jien ħarist u wara ġie żiemel iswed u r-rikkieb tiegħu kellu miżien f'idu. Nerġgħu naraw hawnhekk l-importanza mhux biss naqraw imma wkoll nistudjaw kull żiemel xi jfisser f'dan il-kapitlu. 4 żwiemel li kollha għandhom is-sinifikat tagħhom. Issa wasalna f'dan iż-żiemel li huwa ta' kulur iswed. Mela diġà rajna li l-ewwel żiemel rebbieħ għaliex ħafna ser iċedu għal dak li ser jagħmel u dak li ser jagħmel se jsir permezz ta' 3 żwiemel l-oħra wieħed minnhom huwa l-aħmar illi qed narawh inneħħi l-paċi. Diġà se jneħħi l-paċi da permezz tal-gwerer. Issa għandna l-iswed. U l-iswed ma xiex għandu x'jaqsam mal-mewt. L-iswed huwa sinonimu mal-mewt. U xi jġib il-mewt mit-tiegħi? Apparti l-gwerer. Apparti l-gwerer, il-mewt jiġi permezz tal-ġuħ, permezz tal-mart. U għalhekk dan iż-żiemel, ir-rikkieb ta' dan iż-żiemel għandu miżien fidu. Mhux miżien tal-ġustizzja bħalma naraw fuq il-qrati, imma miżien li jiżen il-peace. U kif nafuh dan? Dan nafuh għax vers 6 sa saritina ir-risposta ta' dan iż-żiemel l-iswed. Kapitlu, Rivelazzjoni, kapitlu 6, vers 6 jaqra ekkara. Imbagħad f'nofs l-4 ħlejja ħajjin smajt bħal leħen jgħid: sieħ qamħ biegħu dinar. 3 sijan xejr dinar ukoll, imma iż-żejt u l-inbit la tmissomx. U ħafna jħokku rashom meta jiġu anke għall-aħħar biċċa ta' dan il-vers fejn jitkellem fuq iż-żejt u fuq l-inbit, imma ejja naraw esattament il-vers kollu x'qiegħed jgħid. Sieħ qamħ mhuwiex xi ħafna kejl ħbib tiegħi ta'. Forsi toħroġ ħobża żgħira minnu. U dana il-vers qed jgħidilna illi din il-ħobża żgħira ħadd tkun tiswa dinar. U forsi inti f'moħħok tgħid hija dinar u euro, le mhix hekk. Dinar nafu anke mill-parabbola ta' Jexua fejn jitkellem fuq il-ħlas li jingħataw il-ħaddiema fl-għalqa, dinar huwa l-paga ta' ġurnata. Mela dan il-vers qed jgħidilna li ġej żmien u għalhekk qed ngħidilkom wasalna qegħdin ngħixuhom dawn l-affarijiet dawn l-4 żwiemel għaddejjem minnhom bħalissa. Ġej żmien fejn ħobża żgħira ħadd tkun tiswa paga ta' ġurnata. U mhux ta' bxejn illum tisma' l-aħbarijiet mad-dinja kollha kemm qed jolgħu l-prezzijiet. Il-prezzijiet tal-ħobż u tal-ħalib affarijiet essenzjali għall-bniedem. U
qed jgħidilna Alla minn ħafna qabel minn 2000 sena ilu Alla għalilna x'ser jiġri. U qed naraw li sieħ qamħ biex tagħmel ħobża żgħira ħadd tkun tiswa paga ta' ġurnata. Anke 3 sigħan xejr ser ikun jiswa dinar. U dan xi jfisser allura jfisser il-prezz tal-ikel ser jola. Ser ikonna problema biex insibu x'nieklu mhux ser ikonna flus. U l-prezzijiet ser ikunu għoljin ħafna. Diġà nafu anke minn din il-pandemija li għaddejjin minnha ir-reċessjoni mad-dinja kollha. Nistgħu ngħidu l-ekonomija tad-dinja mhux għarkub teha qiegħda issa bħalissa imfarka mkisra mifruxa ferf biċċa mal-art. U hija din l-ekonomija imkisra li se ġġiel il-prezzijiet jolgħu, li qed iġġiel daw il-prezzijiet jolgħu. Ma dan mhux xejn ġdid għal min jistudja l-kelma tal-Alla, Alla qed jarrafna minn 2000 sena qabel. Il-prezz tal-ikel ser jola. U meta jola il-prezz tal-ikel, x'ser ikun hawn fid-dinja? Ser ikun hawn il-ġuħ. U xi jġib il-ġuħ? Il-ġuħ iġib il-pesta. Il-ġuħ iġib il-pandemiji. Il-ġuħ iġib il-mart. Mela qed naraw ħafna nies se jinqatlu bix-xabla, gwerer, ħafna nies se jinqatlu bil-ġuħ, ħafna nies se jinqatlu bil-mart. U tinsewx issa xi ħaġa importanti li rrid nagħmel enfasi fuqha u naħseb ħansemmi aktar minn darba. Dan hawnhekk għadna maħniex narawh bib tiegħi il-korla tal-Alla niżla fuq id-dinja ta'. Dan huwa xogħol ix-xitan li qed naqraw. Ġifieri għadha ma bdietx niżla l-korla tal-Alla biex jiġġudika d-dinja. Dan huwa xogħol ix-xitan bħalissa. Li qed naraw da jkollu jseħħ fil-faċċini l-aħħar parti ta' dan il-vers. Imma ż-żejt u l-inbit la tmissomx. U hawnhekk istardu naraw allura x'inhi t-tifsira taż-żejt u tal-inbit. Żejt fil-Bibja dejjem huwa sinonimu mal-Ispirtu Santu. U dan jfisser li waqt li d-dinja għaddejja minn dan kollu, ix-xogħol tal-Ispirtu Santu xorta għadu għaddej. Xorta għadu qed jaħdem fost il-poplu tiegħu. Dawk li jfittxu lill-Alla xorta se jirċivuh, xorta l-Ispirtu Santu se jiġi jagħmel fihom. Alla volja għaw dan it-taħwit kollu. U anke l-inbit. L-inbit fil-Bibja huwa sinonimu ma' xiex, mal-ferħ. U dak li qed jgħid dan għal-vers, dan jfisser li għal dawk li jemnu, għal dawk li waqt dan il-perjodu ta' ġuħu ta' mart għandhom relazzjoni ma' Jaxua il-Messija, Ġesu il-Kristu, dawn mhux se effettwawhom dak li qed jiġri madwarhom, mhux se jiġu affettwati bih. Imma għax għandhom relazzjoni ma' Jaxua, xorta għandhom il-ferħ f'qalbhom, għavolja ħajkunu għaddejjin minn din is-sitwazzjoni, xorta ħajbatu l-ġuħ, xorta jistgħu jimirdu, xorta jistgħu jinqatlu bix-xabla. Imma xejn mhux se jneħħilhom il-ferħ li għandhom f'qalbhom. Għalhekk dan il-vers qed jgħid isma' il-ħajja ħatola, ħajkun hawn il-ġuħ, ħajkun hawn il-mart, ħajkun hawn ħafna nies imutu. Imma dawk li huma mimlija bl-Ispirtu Santu, dawk li verament jgħixu għal Jaxua il-Messija, dawk xorta ser ikollhom il-ferħ ġewwa qalbhom. Dak li qed jgħid dan il-vers. Nispera li qegħdin niftehmu f'dawn it-tifsiriet li qed nagħtu għaliex tinsewx li meta nisimgħu ħafna affarijiet f'dan il-kliem, f'dan il-ktieb huma simboliċi. Ma jfissirx li qed jgħid isma' orrajt kisser fejn trid, imma l-bjar taż-żejt tal-Amerika, l-bjar taż-żejt tar-Russja rak missomx. Mhux fuq hekk qed jitkellem. Qedtilkom iż-żejt huwa sinonimu mal-Ispirtu Santu u l-inbit huwa sinonimu mal-ferħ fil-qalb. U dak huwa t-tifsira ta' vers 6. Forsi hawnhekk tistaqsi mela dawk li jemnu mhux se jkunu maħtufa, se jkunu għadhom qegħdin hawn. Tinsew xi tgħid il-kelma ħbib tiegħi. Il-kelma ma tgħidx illi
il-poplu talla mhux ser jgħaddi minn dal-affarijiet, il-poplu talla tajt mhux ser jara il-korla talla, għalhekk qedtilkom s'issa għadna ma wasalniex għall-korla talla. Il-korla talla, qabel tiġi l-korla talla, l-Knisja ħad tkun maħtufa u l-Knisja mhux se tara il-korla talla. Imma hawnhekk għadna m'għadniex qed nitkellmu fuq il-korla talla, hawnhekk għadna qed nitkellmu xogħol ix-xitan x'ser ikun. X'ser jagħmel ix-xitan iktar ma jgħaddi żmien, iktar ma jara it-tmiem riesa lejh. U dak li qed naraw f'dana l-erba' tiżwiem, mhux qed naraw il-kollha talla dik għadha ġejja aktar il quddiem fl-istudju. Araw xi jgħid il-vers li jmiss fil-fatt. Revelazzjoni 6 vers 7. Meta il-ħaruf fetaħ ir-raba' siġil, smajt leħen ir-rabaħ lieqa ħajja jgħid ejja. Qed taraw il-ħin kollu qed jistidinna l-mulej biex naraw xi tgħid il-kelma tiegħu. Inti qiegħed taqra l-kelma qiegħed tistudja mhux li taqra li tistudja biex tara Alla x'qed jgħid. Qed taċċettaha dal-invit li Alla qed jagħtina kontinwament. Vers 8, Rivelazzjoni 6 vers 8. Ħarist u wara ġie żiemel tal-lon aħdar jagħti fl-isfar. U r-rikkieb tiegħu kien jismu Mewt. U post il-mejtin miexi warajh. U lilhom ingħatat is-seta fuq waħda mill-erba' taqsimiet tad-dinja biex joqtlu n-nies bix-xabla, bil-ġuħ, bil-pesta u bil-bejjem salvaġġi tal-art. Mela għalhekk qedtilkom qed naraw kif l-erba' tiżwiemel huma marbutin flimkien. U qed naraw issa ir-raba' żiemel. Ir-raba' żiemel għaliex il-kulur tiegħu huwa aħdar. Xi jfisser il-kulur ta' dan iż-żiemel. Issa hekk fejn jidħlu verżjonijiet ta' Bibli differenti, jiddependi x'verżjoni għandek. Bil-Malti jew anke bl-Ingliż, il għaliex għax daqqa ssib green horse, daqqa ssib pale horse. Imma fil-fatt aħna jekk naraw il-Complete Jewish Bible li nużejna biex nistudja jgħidilna pallid sickly looking horse. Il-kolor tiegħu pallidu, bħal meta bnedem ikun marit, kulur pallidu. Il-King James Version l-istess, and I looked and behold a pale horse. L-American Standard Version l-istess, a pale horse. U għawak qed naraw l-ura kulur pallidu, jissek sejaħlu waħdar, għal naħdar jagħti fl-isfar u dak huwa l-kulur pallidu. Ħanużaw dil-kelma biex nistudjaw u naraw. Imma araw nara kif se nkunu nafu xi jfisser. U tinsawx xettilkom fil-bidu tal-istudju tagħna kull vers, anke fl-aħħar programm semmejtilkom di, kull vers li Ġwanni qed jikteb f'dan il-ktieb huwa meħud minn x'imkien fit-Testament l-Antik. U biex nifhmu x'inhu dan iż-żimel l-aħdar allura rridu naraw minn fejn ġaba di Ġwanni. Kif sa ta' jifhem x'qed jara Ġwanni? Il għaliex Ġwanni jaf xi jgħid il-profeta Ġeremija. Għalhekk qedtilkom titu taqraw it-Testament l-Antik biex tifhmu il-ktib tar-Revelazzjoni mhux billi tgħidli jien naqrah il-ktib tar-Revelazzjoni ta'. Ma tistax tifhmu jekk m'intix tirreferi għat-Testament l-Antik. Araw xejn, Ġeremija kapitlu 30 vers 5 u 6. Dan jgħid il-mulej, smajna għajta tkexkex, għajta tal-biża' u mhux taslim, mela diġà jtedinna l-mulej hawnhekk sema twerżiq tal-biża', mhux għajjat ta' ferħ, imma tal-biża' kien qed jiġri xi ħaġa. Stħarġu taraw jekk raġel jista' xielet. U aħna nafu li raġel ma jistax iwellet ġveru. Raġel ma jistax iwellet tfal bħalma twellet mara. U Alla qed jgħid għala mela rajt l-irġiel b'saħħithom kollha bidejhom fuq ġenbejhom bħal mara fil-ħlas. Għaliex l-uċċuħ kollha sfaru. U minn hawnhekk noħorġu dina it-tifsira ta' dana iż-żiemel pallidu. Mela qed naraw irġiel li huma muġuha ħafna bħal meta mara tkun muġuha fil-ħlas
U tant huma mowġuqin li l-kulur tagħhom huwa pallidu, safrani, bħalma ta' bniedem huwa marit sew, wasal biex imut pjuttost. Tajjeb? U allura qed naraw ir-raba żiemel li se jġib il-mewt madwar id-dinja kollha permezz tal-Mart, għalhekk huwa pallidu permezz tal-pesti u permezz tal-pandemija biex nużaw kelma li llum daħlet sew fil-vokabularju tal-lingwa tagħna. Ifina qed tara ħbib tiegħi dak li qed ngħaddu minnu bħalissa fid-dinja huwa r-riżultat ta' dawn l-erba' tiżwiemel illi daw inħallew u Alla qed jippermetti li jagħmlu din il-ħsara kollha. U għalhekk qedtilkom il-qudiem anki din is-sena stess se naraw ħafna iktar gwerer, ħanaraw ħafna iktar pajjiżi jirrebellaw poplu kontra ieħor, partit kontra ieħor, ħanaraw aktar ġuħ, ħanaraw aktar mart, ħanaraw aktar pandemiji, ħanaraw aktar vulkani jisbruffaw. Diġà rajna jumejn ilu jumej qabel qed nirrekordja dan il-programm terremot jaqgħu ġewwa Ċipru. Ġifieri x'irrid ngħid, anki qed jersqu lejn in-naħa tagħna dal-affarijiet ta' maħniex differenti aħna minn ħadd ieħor. U għalhekk importanti li nkunu nafu x'qiegħed jiġri. U allura minn dan kollu, minn din il-ħsara kollha li qed issir minn dana il-ġuħ li ġej mill-mart, mill-pandemiji u mid-diżastri, mill-gwerer, nafu li l-ewwel żiemel abjad allura mhuwiex ġej minn Alla. Għax Alla huwa l-awtur tal-ħajja u mhux tal-mewt. Xogħol dawn l-erba' żwiemel huwa li joqtlu n-nies bix-xogħol tagħhom. U allura ma jista' qatt ikun illi dawn l-erba' żwiemel qed jagħmlu x-xogħol ta' Alla. Għalhekk dak l-ewwel żiemel abjad mill-ewwel qed nisma' da mhuwiex Jexuwa il-Messija, mhuwiex Ġesu l-Kristu. U nistgħu nifhmu allura li dawn l-erba' żwiemel ma jirriflettux kif għedna diġà il-korla ta' Alla, imma daw qed iġibu persekuzzjoni satanika, persekuzzjoni demonika. Issa jekk din hija kera dal-affarijiet li qed insemmu li ħanaraw jiġru anke qudiemna, kemm se jkunu aktar korroħ meta tibda niżla mbagħad il-korla ta' Alla. Imma dak nitkellmu meta naslu għalih. Imkien, ħbib tiegħi fid-dinja, imkien fil-Bibja ma aħna mweda li ma ngħaddux minn din il-persekuzzjoni. Nerġa' ngħid, il-Knisja mhix ser tara il-korla ta' Alla mhux dan it-tip ta' persekuzzjoni, għalhekk qedtilkom morru aqraw Daniel 8 u provaw ifhmu Daniel 8 x'qed jgħid. Kemm ġie persekuzzjoni fuq min jemmen, fuq l-estremisti, tgħidli ma l-estremisti l-Iżlamiċi le, jekk inti temmen fil-Bibja, jekk inti verament tgħix ħajkes kont il-Bibja, inti estremista Kristjan. U l-Antikrist da ma jridux. L-Antikrist irid jaqret l-estremizmu kollu. U x'inhu? Jista' jkun Kristjan, jista' jkun Iżlamiku, jista' jkun Buddist, jista' jkun Hinduiżmu. U x'inhu jrid jaqirdu. U kif se jaqirdu? Permezz ta' dawn l-affarijiet kollha. Jexuwa għalinna fi Ġwanni, kapitlu 15 vers 18, għalimna jekk id-dinja tobodkom, kunu għafu li batitni qabel ma batet lilkom. Ġifieri dan hija sinjal ċar li d-dinja ser tobodna. Għaliex ser tobodna? Għax se nkunu estremisti. Meta ħejdulna isma' ħanġibu l-abort. Min verament iħobb l-Alla, min verament irid jimxi wara Alla, ma jridx li f'dal pajjiż jidħol l-abort, ma jridx li ta' s-saħħa ta' Alla fuqna. U għalhekk l-Antikrist irid jeħles minn dawn it-tip ta' nies. Ejja ħankomplu. Innutaw li l-vers jgħid u lilhom ingħatat is-seta fuq waħda mill-erba' taqsimiet tad-dinja biex joqtlu n-nies bix-xabla, bil-ġuħ, bil-pesta, bil-bejjem salvaġġi ta' l-art. Issa dana meta qed naraw kwart mid-dinja ma jfissirx jien naf kwart tal-art biss, għax allura mbagħad aħna li tista' tagħmel huwa tara fejn mhux qed issir din ħarba, titlaq jekk tkun qed issir f'dan il-pajjiż titlaq mill-Ewropa tgħid mela ħammu l-Afrika, ħammu l-Amerika. Mhux hekk qed jgħid dan. Da mhux qed jgħid li kwart tal-art qed tiġi kastigata u 3 kwarti tal-art l-oħra le.
studjużi jgħalmu li id-dinja hija magħmula minn 3/4 tagħha huwa ilma u kwart wieħed huwa art. Allura meta qed jgħid kwart tal-art qed jitkellem fuq l-art kollha in ġenerali. Dak li qed jgħid dan il-vers ma l-art kollha, mewt ma kullimkien, ġuħ ma kullimkien, pesta ma kullimkien, mhux kwart tal-art tgħaddi minn da kollu u 3/4 l-oħra le. Le, id-dinja magħmula minn 3/4 ilma u kwart art. U dik il-kwart art ħatgħaddi minn da kollu. Dak li qed jgħid. Araw kif ikompli il-vers biex joqtlu nies bix-xabla, bil-ġuħ, bil-pesta u bil-bejjem salvaġġi tal-art. Mela fl-aħħar żiemel ħanaraw iż-żiemel l-abjad li se joħroġ rebbieħ. Kif? Permezz taż-żiemel l-aħmar li għandu x-xabla f'idu, permezz taż-żiemel l-aħdar li jissimbolizza il-ġuħ u l-mart u ma ninsewx illi hemm ukoll iż-żiemel l-iswed. Sewwa? U permezz ta' dawn iż-żwiemel se tiġi din il-qerda fuq din id-dinja u x'jiġri aktar meta jkun hawn il-ġuħ. X'ser jiġri meta taqa' l-ġuħ fuq id-dinja? L-annimali ħajkunu bil-ġuħ. Għax jekk m'hawnx ikel għall-bniedem m'hemmx ikel għall-annimali u l-annimali se joħorġu mill-postijiet tagħhom ifittxu l-ikel u ma xiex se jiltaqgħu. Da mhux se jeklu l-ġebel, da mhux se jeklu l-kartun u l-plastik li għal mill-bniedem se jduru għall-bniedem. Għalhekk qed jgħid dan il-vers illi se jiġu maqtula permezz ta' anke annimali salvaġġi se joħorġu ħajkunu aggressivi u ħajduru għan-nies biex jieklu. U hawnhekk allura naraw issa il-konnessjoni bejn l-erba' żwiemel u x-xitan u dak li ser iġib din il-qerda kollha. Dan huwa xogħol ix-xitan. Mhux xogħol Alla lek qedtilkom din mhijiex il-kollha t'Alla. Dan huwa biss persekuzzjoni demonika, persekuzzjoni satanika li ġejja fuq id-dinja. Revelazzjoni 6 vers 9. Meta mbagħad fetaħ il-ħames siġil rajt taħt l-artar l-erwieħ ta' dawk li kienu qatluhom minħabba l-kelma t'Alla u minħabba x-xhieda li kienu taw. Interessanti hawnhekk il-frażi taħt l-artar għal ħafna tfisser talb. Meta aħna nimmaġinaw artar f'moħħna x'jiġi f'moħħna it-talb, imma mhux f'dan il-każ. F'dan il-każ l-artar huwa xi ħaġa differenti. F'dan il-każ dawn huma dawk li ġew u jew se jiġu maqtula minħabba twemmin tagħhom. Għalhekk qedtilkom l-Antikrist se joħroġ, imma qabel l-Antikrist se jkun hemm xi ħadd ieħor. Morru għaraw tip ta' Daniel u għaraw kif l-ewwel se jkun hemm ħaruf illi ħajmel ħerba aggressiva u mbagħad ħajqum bodbod illi ħajoqtol dan il-ħaruf. Nitkellmu fuq xi darba dan għax huwa Daniel huwa xi ħaġa verament interessanti. Imma nerġa' ngħid hawnhekk fejn nerġa' naraw Daniel kapitlu 8 u hawnhekk jitkellem fuq dawk li nqatlu u se jiġu maqtula minħabba it-twemmin estrem tagħhom għax jemnu dak li jemnu. Mhux bil-forsi l-Kristjani għalkemm hawnhekk il-Kristjani ta' ġifieri qed nitkellmu aħna taħt l-artar quddiem it-tron t'Alla qed nitkellmu fuq il-Kristjani. Imma kull min huwa estrem u se joħodha kontra l-Antikrist għax il-ktieb tiegħu hekk jgħid se jiġi maqtul. U l-Kristjani li ħajtilgħu dawk li jagħmlu falla ħanejdu hekk dawk li ħajkunu qegħdin jistennew il-vendetta t'Alla tiġi qegħdin hemm. Huma kredenti bħali u bħalek illi ħajġu maqtula minħabba li jridu jimxu mal-Bibbja għax jridu jimxu mal-kelma t'Alla. Għalhekk qed jiġu maqtula dawn. U qegħdin naraw kif dan kollu li qed jiġri mhux nerġa' ngħid qed nagħmel enfasi mhux għax niżla l-kollha t'Alla fuq l-art, dik qatt tiġi dik ġejja wara. Imma li qed naraw jiġri huwa kollu ġej minn dak iż-żiemel l-aħmar li ingħatatlu li joqtol bix-xabla tiegħu. Huwa kollu ġej anke miż-żwiemel l-oħra. Imma dawn in-nies li mitu martri
mitu martri permezz tax-xabla taż-żiemel l-aħmar. Taw ħajjithom għall-Kristu. Taw ħajjithom għall-Messija. U ma rridux iċedu, ma rridux jiċċaqalqu minn dak il-post. Revelazzjoni 6 vers 10. U Allahu laħħinhom u qalu: Sit qaddisu veru, kemm se ddum ma tagħmel ħaq u titħallas ta' demna minn dawk li jagħmlu fl-art. U min huma dawk li Allahu laħħinhom? Nerġa' ngħid, il-kredenti li jinqatlu għal twemminhom. Dawk li f'ħajjithom għarfu li Jaxua huwa s-sit qaddis u huwa il-veru, huwa l-ammen, huwa il-verità. Għalhekk qed jgħidulu sit qaddis u veru. U x'in il-mistoqsija li qed jagħmlulu? Meta? Meta ħadd ivvendika dak li jagħmlu minna? Meta ħadd pattijilhom dawn in-nies ta' dak li jagħmlu lilna? U hawnhekk anke hawn naraw li hemm numru ta' martri li jridu jagħtu ħajjithom għal Kristu u għal Alla. Għalkemm in-numru ma nafuhx, il-kelma ma tedinniex, imma il-kelma tedinna li qatt iridu jiġu maqtula. Tinsewx xedna f'dan l-istudju dak li Alla qal Alla jagħmlu. Mela jekk Alla issa ħanaraw x'qallhom Alla l-missier. U ħanaraw x'qallhom Alla l-missier il-dawl qed jgħidulhom meta? Qed jgħidulhom isma' stennew ftit qed jonqos iktar bħalkom. Isfhmuni x'qed ngħid, qed jonqos iktar bħalkom. In-nies jiġu maqtula għal Kristu, in-nies jiġu maqtula għal Alla, għadhom ma wafqux jiġu maqtula. Dak li qed jgħid Alla, qed baqa' iktar minnkom. Għalhekk irridu jkollna fidi soda, għalhekk irridu nkunu sodi f'dak li nemmnu. Dak li Alla jgħid Alla jagħmlu, u dan ukoll qatt irid iseħħ. Qatt baqa' numru ta' nies li jridu jiġu maqtula ħbib tiegħi. Kapitlu 6 vers 11. U lil kull wieħed minnhom ingħatatlu l-libsa twila bajda u qalulhom jistennew ftit ieħor sa ma jintemm l-att tal-qaddejja sħabhom u taħuthom li bħalhom kienu se joqtluhom. Mela qed taraw dik hija r-risposta. Il-dawk li mietu tawhom il-libsa l-bajda. Daw jafu li huma rebbeħin, jafu illi daw se jgħaddu l-ħajja ta' dejjem, daw se jgħaddu l-ħajja eterna. Daw jista' jkun se jkunu wkoll ma' Jaxua fit-tmexxija tad-dinja. Speċjalment fil-millennium meta se jerġa' mal-qaddisin li huma daw in-nies. Imma Alla qed jgħidilhom stennew ftit. Illa li x'għad fadal naqra oħra minnkom, meta ngħid naqra ma jfissirx li ftit fin-numru, imma qatt baqa' min jiġi maqtul bħalkom, qatt baqa' nies li jridu jmutu martri. Ejja ħanaraw l-aħħar ġis siġilli. Revelazzjoni 6 vers 12. U fetaħ is-sitt siġil jinħarist u sar terremot kbir. Ix-xemx saret sewda faħma, il-qamar sar kollu qisu dem. Hawnhekk hawn qisha kelma nieqsa fit-translation Maltija li jiena importanti. Meta naraw il-kelma behold, ara. Jiġifieri ħajġri xi ħaġa wow. U hawnhekk ma naqbduwiex għalkemm meta naqraw il-vers is-setax se jiġri. Meta qed naqraw dan il-vers naraw li se ssir xi ħaġa wow, terremot kbir, ix-xemx issir sewda faħma, il-qamar se jsir qisu dem. Imma l-kelma behold, il-kelma ara timplika attenzjoni. Ħudu ħsieb, dan huwa sinjal. Dan il-vers huwa sinjal. Attenzjoni ta' li ser jiġri. U importanti, l-għalx huwa importanti, għax huwa terremoti nisimgħu b'ħafna, nerġa' ngħid għadna kif smajna jewmejn ilu ġewwa Ċipru. Meta nisimgħu l-aħbarijiet isiru ħafna terremoti. Ma dan huwa terremot kbir. Terremot kbir ifisser li ser jaffettwa id-dinja kollha. U allura jfisser li permezz ta' dan it-terremot ser issir bidla. Il-bidla anke fil-mod kif ngħixu.
x'ser jiġri meta jsir dan it-terremot u l-power stations mad-dinja ma jibqgħux jiffunzjonaw. Kif ħan iġġennu mela kif ħattina rasna mingħajr internet, kif ħan idħol Facebook issa mingħajr dawl elettriku, ma nistax nuża l-appliances id-dar. Bidla kbira ħafna. Apparti li jekk huwa terremot dan ħajwaqqa ħafna mill-bini, meta ngħid ħafna nafx qed ngħid, għaliex qed naqra l-vers kollu u nafx se jkompli l quddiem. Ejja ħalli naraw. Qed naraw li huwa avveniment li qed naraw jiġri u ħanamlu ċara dan li qed jgħid dan il-vers m'għandux jaqsam ma dak li qal Jaxua fil-Vanġelu ta' Mattew ta'. Fil-Vanġelu ta' Mattew kapitlu 24 vers 29 Jaxua jgħid hekk ara. Minnu fih wara d-dieqa ta' dawk il-jiem ix-xemx tiddallam, il-qamar jitlef id-dija tiegħu, il-kwiekeb jaqgħu mis-sema u l-qawwiet tas-sema jiteżżu. F'Mattew 24 vers 29 qed naraw x'ser jiġri qabel il-miġja ta' Jaxua. Mhux il-ħatfa tal-Knisja, imma it-tieni miġja. Mentri dak li qed naraw f'Revelazzjoni kapitlu 6 huwa dak li hemm miktub f'Ġowel kapitlu 2. Ġowel kapitlu 2 jitkellem fuq dan l-aħħar ċans li l-umanità sar ikollha biex iddur lejn Alla qabel isseħħ il-ħatfa tal-Knisja. F'każ ta' Jaxua f'Mattew 24 qed jitkellem qabel jiġi Jaxua biex isaltan fil-millennium. Imma Revelazzjoni qed jitkellem fuq dak li qal Ġowel. U Ġowel ukoll isemmi illi x-xemx ħadd iswied. U Ġowel jgħid ukoll li l-qamar isir demm, mhux isir iswed bħalma jiddallam bħalma qalilna Jaxua f'Mattew 24. Dan importanti ngħidu għaliex kien hemm anke talim tal-blood moons li seħħew xi 5-6 snin ilu. Kulħadd beda jibżal li x'kassir xi ħaġa, il-blood moons m'għandhom xejn x'jaqsmu ma' daw l-affarijiet. Tajjeb, dawk kienu eklissi li ma jidħlux f'dal l-affarijiet imma meta qed naraw ix-xemx issir sewda xi jfisser. Bl-Ingliż jgħidula sackcloth, xkola tal-faħam. U l-xkola tal-faħam kienu jilbsuha in-nies meta rridu jagħmlu ndiema. Meta verament rridu jindmu minn ħtijiethom in-nies kienu jilbsu xkola li fiha kien jinġar il-faħam. U din li tfisser ix-xemx issir sewda, tfisser indiema. Indmu, qed titgħid sinjal il-mulej, qed ngħidmu għax dalwaqt se taqa' l-kollha tiegħi. Ħalli ma tgħaddux minnha. L-istess il-qamar isir demm xi jfisser? Id-demm x'dejjem fisser fil-Bibja? Fidwa, salvazzjoni. U dan huwa li qed naraw fix-xemx u fil-qamar iseħħ. Ix-xemx issir sewda bħal l-ixkola tal-faħam. Jiġifieri indiema. U l-indiema xi ġġib is-salvazzjoni. U s-salvazzjoni tiġi biex permezz tad-demm ta' Jaxua. Għalhekk il-qamar isir demm, kulur id-demm isir ħamrani. Dak li jfisser. Ħafna kienu li fitxew fuq dawn l-4 blood moons li għaddejna 5 snin, 6 snin ilu. Imma kemm minnhom ħaduh il-messaġġ li dak il-qamar aħmar ifisser fidwa biex issalva jirrappreżenta d-demm ta' Jaxua. Kemm ħaduh bħala messaġġ? Dik il-mistoqsija. Ejja ħankomplu. Revelazzjoni 6 vers 13. U l-kwiekeb tas-sema bdew jaqgħu fuq l-art bħal siġra tat-tin tarmi l-frotnej meta jħabbata rifnu qawwi. U dan ukoll naraw fil-ktieb ta' Ġowel. Fil-fatt nerġa' ngħidilkom li qed jagħmel Ġwanni huwa li jafżana li ma baqax ħafna ħin fejn wieħed jista' jeħles mill-kollha tal-Alla. Li ser naraw dal-waqt niżla fuq id-dinja. Dak li qed jagħmel Ġowel fil-ktieb tiegħu jafża d-dinja, jafża n-nies isma' tmiem ġej, it-tmiem risaq ħodu ħsieb.
U l-istess ħaġa qed jagħmel Ġwanni billi qed juża dak li uża il-profeta Joel. Vers 14. Is-sema ma derx aktar kif jiġrilu ktieb meta jitkebbeb u kull muntanja u gżira tħarku minn fejn kienu. Aħna nafu meta qed jidilna l-ktieb tkebbeb tinsewx xi żmien Ġwanni l-korba ma kienux bħal tagħna imma kienu skrolli u għalhekk qed tgħid is-sema titkebbeb tingħalaq bħalma jingħalaq skoll. Imma qed naraw li dan it-terremot li semmejna se iġib bidla kbira, dan huwa kollu effett ta' dak it-terremot. U tistgħu timmaġinaw kemm se jkun b'saħħtu dan it-terremot li permezz tiegħu muntanji u gżejjer se jiċċaqalqu minn posthom. Daqshekk se jkun qawwi u jaffettwa d-dinja kollha. Vers 15. Imbagħad is-slaten tal-art, il-kapijiet, il-mexxejja, il-kbar, l-onja, is-setana u l-irsiera u l-ħielsa kollha marru jinħbew fl-għerien u qalb il-blat tal-muntanji. X'inhu qed jgħid dal-vers? Mela, dan il-vers Ġwanni qed jgħidilna illi wara it-twissija ta' Joel u anke llum wara li nafu dak li nafu permezz tal-ktieb ta' Rivelazzjoni, ħafna mhux ser jieħdu l-messaġġ. Mhux ser jieħdu t-twissija ta' Joel. Mhux se jaħarbu minn dak li ġej. Mhux se jiġu salvati, mhux ħajġu maħtufa qabel taqal kollha talla. U x'ser jagħmluhom? Kollha ser jistaħbew fl-għerien u qalb il-blat. U anke meta qed naraw issa il-kollha talla ser tibda nieżla, minflok ma qed jieħdu twissijiet ta' Joel u jindmu x'ser jagħmlu n-nies? Vers 16, naraw vers 16. U bdew jgħidu lill-muntanji u lill-blat ordmuna u aħbuna minn wiġdak li hemm bil-qiegħda fuq it-tron u mill-korla tal-ħaruf. Dak li hemm bil-qiegħda fuq it-tron huwa Alla u l-ħaruf nafu issa illi huwa Jaxwa il-Messija. U x'qed narawhom jiġru dan nies, qed jaraw dan affarijiet iseħħu. Qed jafu li daw ġejjin minn Alla, jafu li daw ġejjin minn Jaxwa u flok ser jitolbu maħfra, flok ser jaċċettaw lil Jaxwa l-Messija bħala s-situ s-salvatur tagħhom, ser jitolbu lill-muntanji u lill-blat biex jordmuhom. Għaliex? L-aħħar vers f'dan il-kapitlu jitana risposta. Għax wasal il-jum il-kbir tal-korla tagħhom. U min jiflaħishom. U qed naraw kif dan il-kapitlu jispiċċa billi iwissina kemm hija qrib il-ġurnata li l-korla talla tikkastiga lil dawk li ma jridux jafu bih. Ma x'fadal żmien, ma x'fadal ħin ħbib tiegħi. Illum irridu nagħtu verament ħajjitna lil Jaxwa, illum verament irridu nindmu ħtijietna u nibdew ħajja ġdida qabel tibda nieżla l-kollha talla. Ix-xogħol tal-erba' tiswiemel qed naraw isir. Il-ħsara, il-persekuzzjoni demonika u satanika qed naraw sseħħ. Xi jmiss wara dan il-kollha talla. Ħsieb li ma tinqabadx fiha. Allum ħanifqu ħbib tiegħi bħalma dejjem nidilkom f'isem sħabi ta' Malta Missjani kansellmilkom u qatt toqgħodu fuq dak li jgħid il-bniedem, oqgħodu biss fuq dak li hemm miktub. Insellmilkom.